السما والأرض لله. كراتي الهاي نعنو للمولى. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Il-qowkom f'dan is-santwarju għażiż, intom li tinsabu preżenti fiżikament u ħafna nies u familji, individwi li qegħdin maqudin magħna fit-talb. Partikolarment intom li l-lejla għandkom bżonn grazzja partikolari. Tħossukom weħidkom u tħossukom forsi abbandonati minn kulħadd u forsi anke disgrazzjatament minn Alla. Ejju tinaqdu it-talb tagħna, niftħu qalbna għal kelma t'Alla u nitolbu maħfra mid-nubiet tagħna. Ngħidu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirjieti. ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u bil-kliem u bl-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Il-mulej telqek f'idejja llum imma jien ma rridx immit idejja fuq il-midluk tal-mulej. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Sawl qam u niżel lejn id-deżert ta' Zif u miegħu ħadd 3 irġiel magħżula minn Iżrael ifittex lil David fid-deżert ta' Zif. U ġie David u Abisaj ħdejn l-eżerċitu bil-lejl u Sawl kien mindut u rieqed f'nofs il-kamp. U l-lanza tiegħu kienet imwaħħla fl-art in-naħa ta' rasu. U Abner u n-nies tiegħu mimdudin madwaru. U Abisaj qal lil David: illum il-mulej reħaladu tiegħu f'idejk, ħansamru mal-art f'daqqa waħda bil-lanza tiegħu stess, bla ma nagħtih oħra. Imma David wieġeb lil Abisaj: la toqtlux, għax min qatt mett idu fuq il-midluk tal-mulej u ħelisa. David ħallanza u l-ġarra tal-ilma miħdejn ras Sawl u telqu, bla ma ħadd rawhom jew intebaħ u bla ma ħadd stembaħ,
għax kollha kienu reqdin u nas tqil waqafuhom minant il-mulej. David imbagħad qasam għan-naħa l-oħra u qgħad fuq il-quċċata tal-għolja fil-bogħod b'wisa kbira bejniethom. U David għajat: hawn hi l-lanza tas-sultan, ħajjiġi l-hawn wieħed mill-qaddejja u joħodha. Il-mulej irrot lil kull wieħed skont il-ġustizzja tiegħu u l-lejaltà tiegħu. Il-mulej telqek f'idejja llum, imma jien ma rridx immett idejja fuq il-midluk tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsoljali. Ħanin u twajjeb il-mulej. ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mar tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjieba u l-ħnina. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm nbiegħet il-vant mill-punent, ekku jbiegħet minn ħtijietna. Bħalma jħenn il-missiera l-ulidu, ekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Flimkien ħanin u twajjeb. It-tieni qari meħud mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin, ħuti. L-ewwel bniedem Adam sar ruħ ħajja. L-aħħar wieħed sar spiritu li jagħti l-ħajja. Mhux l-ispiritwali ġie l-ewwel, imma l-ewwel in-naturali u imbagħad l-ispiritwali. L-ewwel bniedem mit-trab u tal-art, it-tieni bniedem mis-sema. Bħalma hu l-bniedem tal-art, hekk ukoll huma l-bnedmin tal-art. Bħalma hu l-bniedem tas-sema, hekk ukoll huma l-bnedmin tas-sema. Bħalma aħna imlibsa ġbija tal-bniedem tal-art, hekk ukoll qed nilbsu ġbija tal-bniedem tas-sema. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluia, alleluia, alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom ħobbu l-edewa tagħkom. Għamlu l-ġid il-min jobotkom. Birku il-min jisħitkom. Itolbu għal min iżeblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawarlu wiċċek ħajatih fuq in-naħa l-oħra. Min jaħodlok il-mantar, aqqas il-libsa m'għandek tiċħadlu.
Għat il-kull min jitolbok u min joħodlok xi ħaġa tiegħek titlobilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk intom għamlu lilhom. Jekk intom tħobbu l-min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom. Il-midinbin ukoll iħobbu l-min iħobbhom. Dan jagħmluh ukoll saħansitra l-midinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennew jroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom. Il-midinbin ukoll jisilfu lil midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor lura. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew, u l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu wlied Alla loli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu għax ħanin hu missierkom. Tiġġudikawx ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u issibu l-maħfra. Kejl tajjeb marsus meżżes sewwa imburġat eqedulkom f'ħoġorkom, għax bl-istess kejl li tkejlu intom għad jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Jienu naqra dan il-Vanġelu u iktar naħseb fuqu. Dejjem tiġi l-esperjenza u tgħid imma kemm kellu raġun Ġesu u kemm għandi tort jien. F'liema sens għandu raġun Ġesu? Għax lili iħobbni. Iwiet li jħobbni u saħansitra jaħfirli. U jien kemm insiba diffiċli biex dal-Vanġelu tal-maħfra, il-maħfra tal-edewwa impoġġih fil-prattika. Ġi wieħed mill-pajjiżi fejn l-insar huma persegwitati. U ltaqa' ma' xi ħadd minn dawn il-pajjiżi fejn il-persekuzzjoni hija mod ieħor. U dan li qiegħed in-naħa tagħna qallhom intom kif tgħixu tansara, jagħmlulkom daqshekk bsatem fir-roti, jgħaddukom minn daqshekk dbatija. Saħansitra tmorru l-Knisja u ma tafux hux ħadd toħorġu ħajjin minn hemm ġew għax persegwitati. Kif? Nistaġeb bikom. U dal-ieħor qallu jien nistaġeb bikom. Kif intom tridu tgħixu l-Vanġelu u ma tridux tkunu ippersegwitati. Tridu toqgħodu komdi. U baqa' jħares leħ. X'qalilna Ġesu l-ħadd l-għadda? Tiftakru x'qalilna? Imberkin intom li se jobgħodukom, li se jgħidu kull ħaġa bdejni fuqkom minħabba fija. Imberkin intom li minħabba ismi in-nies jaqtawkom minn magħhom, jobgħodukom. Ħbib tiegħi, l-ikbar lezzjoni ħajatijinna Ġesu fuq is-salib. Aħna se ngħidu talba wara l-konsagrazzjoni u ngħidu aħfrilna għax aħna naħfru. Aħfrilna bil-kundizzjoni li aħna naħfru il-min sallabna, il-min uħati għalina. Tqil dal-kliem. Imma Ġesu fuq il-ktib il-kbir, fuq is-salib, jallimna aħfrilhom. Aħfrilhom. Ma nistax naħfrilhom l-azzjoni imma bħala persuni. L-azzjoni ħażina, samruni, tradewni. Aħfrilhom.
huma bnedmin maħluqin minn Alla, għandhom bżonn l-imħabba u s-salvazzjoni. Mela x'niddistingwu l-azzjoni għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U biex nibdew naħdmu fuq din tal-maħfra, irridu l-ewwel nett inħossuna maħbubin. Aħna kif inħobbu? Lill-uliedna llum tant diffiċli hekk, kif nagħlmuhom iħobbu? Lis-soċjetà tagħna fejn hawn tant vendetta, fejn hawn tant mibeda, niftħu t-televiżjoni u naraw x'qed jiġri fl-art ta' Ġesu. Kemm violenza, kemm mibeda biex insemmu hemmhekk biss. Imma madwarna, kemm jiġri dan? Kemm jiġri dan? U allura l-ewwel ħaġa li jien ninduna li jien kapaċi inħobb għax inħossni maħbub. Jien nibda nħobb daqskemm inħossni maħbub. U għalhekk fis-salm illejl edna ħanin twajjeb il-mulej. Ma' min? Miegħek. Lilek li qed jagħtik dis-sena tal-ġublew. Ħanin u twajjeb il-mulej. Miegħek li offendejtu b'għajnejk miftuħa. Ħanin u twajjeb il-mulej, qed juri l-ħniena, il-miżerikordja, it-tiba tiegħu miegħi. U di l-ewwel ħaġa. U imbagħad ħaninduna li jien imsallab, ħaninduna li jien persegwitat, ħajinduna li jaqtowni minn magħhom, ħajinduna li fuqna jagħmlu bullying reliġjuż. Inta għadek tmur, inta għadek, dit-tip ta' bullying li għandna madwarna. Mur sal-università, idħol fis-sixth form, idħol fl-iskejjer sekondarji tagħna, ħares lejn il-mod kif aħna niġu trattati. Mod ta' min irid isalbek, jippersegwitak. Imma meta jsalbuk, meta jippersegwitawk, jgħidu kull deni fuqek minħabba fih, minħabba f'Ġesu, ir-riżultat tagħna mhux bil-geddum, ifirħu u tennew. Anzi, l-isqof ħajdilna ħarsu lejh. Isimgħu xittra pastorali qed jagħtina fl-okkażjoni tal-ġublew u tal-miġja fostna tal-kurċifiss mirakulus ta' Ġiesu, illi se jkun hawnhekk għawdex huwa meqjun fil-Knisja tal-Belt u se jkun hawn dawn il-patrijiet Franġiskani msejħin ta' Ġesu ta' Ġiesu. 10 tiem oħra qed jgħidilna l-isqof Anton Tewma nibdew ir-Randan imqaddis. Żmien li wassalna biex ngħixu d-tbatija il-mewt u l-qawmien tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. U fl-istess waqt il-mewt u l-qawmien ta' kull wieħed u waħda minna. Żmien li jrid jenna niffukaw fuq il-fatt li aħna maħbubin minn Alla. U għax maħbubin minn Alla imsejħa biex inħobbu lil xulxin. Sejħa li Ġesu tennilna fil-Vanġelu tal-lum. Din l-imħabba kbira ta' Alla lejna nikkontemplawha f'Ġesu imsallab. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal min iħobb. F'dis-sena tal-ġublew tat-tama, il-bidu tar-Randan se jkun wieħed speċjali għalina il-koll wara li kull wieħed waħda minna niċċelebraw ras ir-Randan u dinja importanti. L-4 tarmiet, jum ta' sawm u astinenza, u li jimmorru dakinhar għall-Ewkaristija biex jitpoġġa hekk fuq rasna l-irmiet magħmul mill-frijaj ta' żebbuġ li jkunu dbirku f'ħatt il-palm tas-sena ta' qabel u aħna nisemgħu waqt li mbaxxu rasna ftakar li trab kont u trab terġa' ssir jew indem u hemmem fil-bxara tajba. L-isqof qed jgħidilna tinsewx ras ir-Randan. Imma mbagħad ftit wara d-djoċesi tagħna se jkollha l-grazzja tilqa' il-kurċifiss mirakulus meqjum fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta li se jkun hawnhekk għand il-patrijiet Franġiskani fil-Knisja ta' Sant'Antnin ta' Padova ġewwa Ajnsile bej il-ġimgħa 7 u l-ħadd 9 ta' Marzu.
Il-ħadd 9 ta' Marzu fl-4 ħaninġabru il-koll flimkien għawdex kollu biex namlu l-pellegrinaġġ tal-ġublew, saċerdoti, reliġjużi, lajċi, wara Ġesu imsallab mill-Knisja ta' Sant'Antnin sat-suntir tal-Knisja ta' Insilem. Hemm ikollna ċelebrazzjoni biex nisimgħu il-kelma talla u qima komunitarja tas-Salib Imqaddes. Dakinhar kull parroċċa ħadd organizza trasport sal-Knisja ta' Sant'Antnin biex kulħadd ikun jista' jieħu sehem. U fil-parroċċi, u sintendi hawnhekk ukoll ma jkunx hawn qudies bejn l-4 u s-7 ta' filgħaxija. Dan qed ngħidu għal ħadd 9 ta' Marzu. Fil-jiem li fihom il-kurċifiss se jkun esposta għal qima, wieħed jista' jikseb l-indulġenza plenarja bil-kondizzjonijiet mitluba għażjara ta' qima fil-Knisja jew inkella billi jieħu sehem fil-pellegrinaġġ. It-tem l-isqof dawn il-kelmiet sbieħ. Għati ħarsu lejn dak li nifdu. Bħan-nisa tal-Vanġelu li għadu jħarsu l-imsallab mill-bot, il-kol kemm aħna għandna bżonn insamru għajnejna fuq il-ġisem mejjed ta' Ġesu, anke jekk kif jistqarr Iżajja wiċċu tħassar u donnu ma kienx bniedem u s-sura ma konx tqisa ta' bniedem. Ġesu imsallab huwa l-isbaħ ġbija ta' Alla li hu tajjeb mal-ħżiena u mal-ingrati u laħab lilna aħna li konna edewa tiegħu u għamel il-ġejt il-min salbu li minn fuq is-salib talab għal min żebilħu. Ejjew nimxu waraj, jew nieqfu nħarsu leh kif jgħidilna San Ġorġ Preka, nieħdu minnu it-tagħlim tal-ħajja. Jiena nemmen falla wieħed li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. ħa il-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem f'hom il-profeti, Knisja waħda, qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudja waħda għall-mafra tad-nubiet, nistenna qawma mill-imwiet. Ejjew issa minn dan is-santwarju għażiż fil-preżenza ta' Ġesu ħaj nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ħajallimna nitolbu. Għaw xi ħadd fostkom li hu marit jgħid l-Apostlu fl-Iskrittura mqazza nitolbu għall-Papa li issa qiegħed jidħol għalina u jmexxina minn fuq is-sodda tal-Mart biex iħaddan miegħu is-salib tal-Mart, tal-infermità. Nitolbu lil mulejja tiegħ is-saħħa li għandu bżonn, anke dik is-saħħa spiritwali biex anke mill-pulptu tas-sodda tal-isptar jibqa' jgħaddi l-ġid u messaġġ lid-dinja kollha. Nitolbu għall-art ta' Ġesu, hekk nitolbu biex dak it-tixrid ta' dmija, dawk il-vendetti li donnom ħajjiqfu qatt, dik it-tpattija li tmur il-bogħod mill-Vanġelu ta' Ġesu, tgħallem il dawn in-nies u l-responsabbli tad-dinja li bil-ġlied bl-armamenti gwerra wara oħra il-bniedem mhux se jsolvi xejn u mhux li kien li niftħu għajnejna biex ma jbatix iż-żgħir u l-fqir. Nitolbu
Għandna ħafna nies li huma morda, l-aktar dawk li jiġu hawnhekk, nies b'mart terminali, nies li ddaħlu għal operazzjoni, nies li ma jistgħux jiġu hawnhekk fiżikament għaliex is-saħħa ma tihomx jew minħabba l-mikrobi, għalhekk jew nitolbu hekk lill-Alla għal dawn in-nies li fiżikament ma jistgħux ikunu tapinu, imma jgħidulna itolbu għalina għal fejqan. Nitolbu wkoll illum għal fejqan spiritwali, kif l-isqof tagħna qed iħeġġiġna ħajkonna randan ta' ġublew ta' tama. Nitolbu, ismana. Issa fiskiet nagħmlu l-aħħar talba li tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen. Hopsu imbit mulej, hopsu imbit mulej, il-għada dan ir-rigal ta' hopsu imbit, dan ir-rigal tal-hopsu imbit. Malem tana l-lum u mulej, u ħajjitna l-lum u mulej. Bil-wif ankantaw mar-rigal, mar-rigal ta' ħobs u jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Aħna u niċċelebraw il-misteri tiegħek, nofrulek servizz kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li se nofru għal kobor tiegħek lilna ikun jiswilna s-salvazzjoni tagħna bi Kristus Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa xira mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejtna li battilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu li jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub u hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna d-doni li aħna konna tlifna minħabba s-supervja tagħna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti, ismew itolat mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara lik l-ħajl kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tijek mulej samatiġi. Għalek aħna u namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Nitolbu għall-benefatturi ta' dan is-santwarju. Illum nitolbu għall-benefatturi tal-qabar ta' Kristu, l-art imqazza, l-art ta' Ġesu. Iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għanna l-Ġesu hawnhekk noqogħdu attenti għal dak li se ngħidu. Aħfrilna bħal maħna naħfru. Flimkien, missierna. Ikun li tilkien fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna l-nubien bħal ma naħfru l-minuħati għalin. Eħlisna mulej minn kull denja tina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim waqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla. Ħaruf tal-Alla, neħidnu bit ta' dinja, ħenna għalina. Nibqgħu bil-wieqfa sal-ħin ta' tqarbin. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal din ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tita taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda.
nadurawk, o Ġesu, u imberkuk, għax b'salibek, il-mewt tiegħek, inti fdejtna, nitolbu. U Alla li tista' kollox, nitolbuk biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċevejna r-ran fil-mistera qaddisa bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Quddisa għal min jixtieq minkom ngħidu 3 Ave Marijiet hija x-xewqa tal-Madonna lil Karmela Grima propju minn dan il-kwadru mirakulus tal-Madonna. U għalhekk ħanitlob għal kull wieħed u kull waħda minkom imma ejja nħallu t-talb joħroġ għax hemm l-emigranti li talbuna nitolbu għalihom. Hemm saċerdoti li qegħdin l-isptar, hemm nies li għandhom kriżi fil-familja, hemm nies oħrajn li m'għandhomx min jitlob għalihom. Għalhekk imbagħad fl-aħħar wara li ngħidu 3 Ave Marijiet u nirċievu wkoll il-barka min irid minkom kif għamilna s-sibt l-għadda nidħlu flimkien miegħi fil-kappella il-post għażiż biex hemmhekk nkun nistgħu nagħmlu mument ta' skietu ta' talb iktar personali u partikolari. Il-mulej ma'kom, jiberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu.